Id-drittijiet u dmirijiet tal-konsumatur kienu diskussi f'sessjoni informattiva li tellet mill-MUSEC u mill-MCCAA. F'dan il-każ aħna ħdimna mal-MCCAA li qegħdin hawnhekk jagħtu informazzjoni, mhux jikkonsultaw f'dal każ ġast jagħtu informazzjoni lil dawk kollha preżenti dwar x'inhuma drittijiet u anke dmirijiet li konsumatur jista' jkollu. Palma nafu fl-aħħar mill-aħħar kollha kemm aħna konsumaturi, jiġifieri għall-hekk żammejnija miftuħa l-pubbliku ġenerali f'dan il-każ. Id-direttiva tal-bejħ tal-konsumatur amalgamat il-liġijiet tal-bejħ online u l-garanziji tagħti iktar drittijiet lill-konsumatur, speċjalment meta jixtri online. Fil-fatt, kien spjegat li huwa dmir tal-bejjieħ li meta jipprova jbih il-prodott jew servizz tiegħu jagħti l-informazzjoni dwar il-karatteristiċi tal-oġġett, il-prezz, id-data tal-konsinna u l-garanzija legali u kummerċjali fost oħrajn, informazzjoni li għandu dritt għaliha l-konsumatur biex ikun jista' jagħmel l-aħjar għażla. Joyce Borch mill-MCCAA spjegat li l-bidliet fid-direttiva kienu kruċjali biex dejjem jiġu aġġornati id-drittijiet tal-konsumatur. Ġie estis 14 ġurnata ġie estis għal 12 xahar. Jekk inti ma tingħatax l-informazzjoni meħtieġa fejn il-konsumatur jista' jirritorna l-affarijiet lura. Fejn tidħol il-kunsinna tal-oġġetti u għadmir tal-bejjieħ li jibgħathom fi żmien 30 jum u jekk dan ma jsirx il-konsumatur għandu dritt jikkanċella wara li jkun tkellem mal-bejjieħ. F'dawn iċ-ċirkostanzi għandu jingħata l-flus lura u jista' saħansitra jitlob kumpens għad-danni li jkun sofra. Jeżistu wkoll tariffi addizzjonali. Tista' tgħid li llum il-ġurnata kulħadd jixtri online u jeżistu sitwazzjonijiet fejn l-informazzjoni li tingħata biex tħajjar lil konsumatur jixtri ikun hemm kaxxi diġà magħżula. F'sitwazzjonijiet hekk ma tindunax li fihom iktar spejjeż u wara tinduna li l-prezz kien ogħla għaliex il-kaxxa tkun magħżula. Il-liġi tgħid li dawn m'għandhomx ikunu magħżula iżda jrid jagħżilhom biss il-konsumatur. Jekk ikunu pritikdu l-konsumatur ma jindunax u jkun hemm spejjeż addizzjonali, hemmhekk il-konsumatur għandu dritt li jitlob il-flus lura ta' dawk is-servizzi illi hu ma kienx aware, ma kienx konxju illi qed jixtri. Intant din kienet biss waħda minn sensiela ta' sessjonijiet informattivi li qed isiru dwar is-suġġett bilan li kemm il-bejjija kif ukoll il-pubbliku in ġenerali jkunu jafu iktar dwar id-drittijiet u d-dmirijiet tagħhom.